F'konferenza l-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo Azzopardi u s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg tħabbru dettalji dwar il-ħolqien tal-ewwel ċentru għall-komunità LGBTIQ+ f'pajjiżna. Dan iċ-ċentru se jkun fil-qalba tal-Belt Valletta fit-Triq Lifran, post storiku li għal snin twal kien abbandonat. Il-kap tat-taqsima dwar l-ugwaljanza Clayton Merċieqa tkellem dwar is-servizzi li se jiġu offruti f'dan iċ-ċentru. Vantaġġi primarjament huma li jistgħu jiġu offruti servizzi speċjalizzati għal persuni LGBTIQ li hemm bżonn, li fihom ikun hemm faċilitajiet ta' gender well-being, kif ukoll ta' psychosocial services, kif ukoll it-testjar ta' saħħa sesswali. Apparti minn hekk nistgħu wkoll noffru f'dan iċ-ċentru jkun hemm kemm group therapies, group support, kif ukoll individual counseling. Is-Segretarju Parlamentari Buttigieg qalet li Malta għamlet avvanz sinifikanti fid-drittijiet ta' persuni LGBTIQ+ u sostniet li dan iċ-ċentru se jingħaqad mal-ħafna ħidma li diġà saret f'dan is-settur. U għaldaqstant gburini ħafna li bħala Partit Laburista fil-Gvern qed nżommu mal-wegħda elettorali li għamilna li nipprovdu dan iċ-ċentru ta' komunità b'impenn sabiex inkomplu nsaħħu l-ugwaljanza. U għaldaqstant ħares il qudiem sabiex nara din il-binja lesta sabiex bekk inkomplu nassiguraw illi kulħadd jiġi trattat bid-dinjità li jistħollu. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal li dan il-proġett se jkompli jiġġenera wkoll il-kapitali binja li qed tingħata mill-Awtorità tal-Artijiet. Dan huwa t-tip ta' xogħol li rridu nagħmlu permezz tal-Awtorità tal-Artijiet illi binjiet jingħataw ħajja ġdida u li naraw kif ikun hemm aktar skop pubbliku u aktar servizzi biex nilħqu aktar lin-nies u nwettqu aktar ġustizzja soċjali.